kullum kien bħal bira kont narak tisfen f'dirajn ħfief Sifna li daqejna tnejn minajrek involv kullimkien Jina nirridek wara dan iż-żmien hemm l-illużjoni tal-ġranet flimkien Issa bi klimek qalbi bkien gawdejna l-isbaħ żmien ħaddix idir marrin jindirek Issa jilli lek irrid ħallejt rokna f'ħajti qed ngħix f'mument ta' dan mingħajrek issa kullum kien bħal bira kont nerġa' ndawwar il-ħin Issa ħdejja int m'għadekx mingħajrek involv kullimkien Jina nirridek wara dan iż-żmien Fis-sentimenti insibek kull ħin Issa bi kliemek qalbi bkiet gawdejna l-isbaħ żmien tħallix timmarrih jintilef Issa illi lek irrid ħallejt lokna f'ħajti qed ngħix mument ta' tlam mingħajrek Issa gawdejna l-isbaħ żmien tħallix timmarrih Issa illi lek irrid ħallejt lokna f'ħajti qed ngħix mument ta' tlam mingħajrek Issa Alexander Scalbri! Grazie, grazie, Grazie. grazie.